Il-15 ta' Awwissu id-data ferma l-qalb il-Maltin. Waqt li f'dan il-jum il-Knisja Kattolika Rumana tfakkar il-Festa ta' Santa Marija, għal-ġensna dan il-jum għandu sinifikat ferm aktar importanti. Dan kif f'din id-data fl-1942 Malta letteralment ġiet salvata meta daħal il-famuż konvoj ta' bastimenti bil-provvisti li wkoll baqa' magħruf bħala l-konvoj ta' Santa Marija. F'din is-sena b'mod partikolari f'April kienet niżlet xita ta' bombi fuq pajjiżna b'attakki mill-forzi tal-Assi, jiġifieri il-qawwiet faxxisti Taljani u n-Nazisti Ġermaniżi. Dan kif il-forzi Brittaniċi permezz ta' pajjiżna f'nofs il-Mediterran bdew itenfu l-linji ta' provvisti tal-istess Assi lejn il-bażijiet tagħhom fl-Afrika ta' fuq. Kawża tal-istess attakki li jagħmlu l-gżejjer tagħna l-aktar posti bombardjat fit-tieni gwerra dinjija, ir-riżorsi lokali bdew jonqsu sew u jsiru skarsi waqt li eluf kbar ta' Maltin bdew bagħtu ġuħi kraħ minn barra li ġew nieqsin minn affarijiet oħrajn bażiċi. F'dan iż-żmien il-Maltin kienu aktar jgħixu fix-shelters taħt l-art minn kollox, waqt li l-ikel kien bir-raxin u kien jiġi provdut minn dik imsejħa Victory Kitchen. Il-ħakkiem Angliżi għamlu diversi tentattivi biex jippruvaw iġibu l-provvisti fartna, iżda falla kull attentant bastimenti jiġu marqin u l-afsa fuq il-poplu Malti kompli tiħrax. B'Malta wkoll kienet viċin li ċedi jekk ma jaslux il-provvisti b'dawk li kienet fadal stmat li setgħu jservu mhux aktar mix-xahar ta' Settembru. Mal-poplu anke l-forzi Brittaniċi stazzjonati hawn bdew nibagħtu minn nuqqas ta' provvisti, dan anke bil-kemm kienet baqa' fjuwel l-ajruplani li rridu jwieġbu għall-attakki tal-għadu. Il-famuż konvoj ta' Santa Marija f'dik li proprja sejħet Operation Pedestal kien l-akbar tentattiv lejn pajjiżna, minnu spiċċaw jagħmluha sartna biss 5 mill-bastimenti merkantili minn total ta' 14 taħt skorta qawwija ta' bastimenti, ajruplani u sottomarini tal-gwerra. 3 mill-vapuri bil-provvisti daħlu fostna fit-13 ta' Awwissu, ieħor laħa rotta differenti daħal l-għada waqt li dakinhar ta' Santa Marija iddaħħal irmonkatu nofsu marra l-aktar bastiment importanti, l-Amerikan SS Ohio. Dan fisser manna mis-sema għall-poplu Malti. L-istoriċi qisu din il-ġraja storika tal-15 ta' Awwissu tal-1942 bħala svolta fid-destin ta' pajjiżna u eventwalment tat-tieni gwerra dinjija infisha, kif bis-saħħa tiegħu il-forzi alleati kellhom biżżejjed riżorsi biex joperaw. Din il-ġrajja għal darb'oħra uriet il-qulubija tal-poplu Malti, kif ftit xhur biss qabel pajjiżna irċieva l-George Cross. Din kienet l-unika darba li dan ingħata lil xi pajjiż ħieħ b'mod kollettiv għal kuraġġ u l-qulubija.